Fittra li kienet ippubblikata fil-ġurnal The Times, l-eks deputat editur ta' din l-istess gazzetta Roger Mifsud jgħid li fil-jiem li ġejjin għandna nistennew waħda mill-ar kampanja elettorali li qatt kellna f'pajjiżna. L-eks deputat editur tal-ġurnal The Times jgħid li kredenzjali demokratiċi ta' pajjiżna diġà ġew imdajfa bil-mod li bih il-Prim Ministru Laurence Gonzi fix-xhur li għaddew abbuża mill-Parlament wara li tilef il-maġġoranza parlamentari. Mifsud qal li qed jistenna li l-kredenzjali demokratiċi ta' pajjiżna se jkomplu jiġġarfu minn Gonzi PN b'kampanja elettorali li se tkun mimlija gideb. L-eks deputat editur ta' The Times fl-ittra jgħid hekk: Alla biss jaf x'tattiċi maħmuġa ser jintużaw minn Gonzi PN fil-kampanja elettorali li ġejja. U dan bit-tama li Gonzi PN jerġa' jirbaħ l-elezzjoni li jmiss u bekk ikunu fil-gvern waqt li jkollna l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea fl-2017. Fl-ittra Roger Mifsud kompla jgħid li jispera li Laurence Gonzi ma jkunx fil-poter meta jiġi konkluż il-ftehim bejn Malta u l-Unjoni Ewropea dwar il-pakkett finanzjarju għaliex il-probabilità hija li n-negozjati li jagħmel ma jkunux b'saħħithom bħalma kien ġara fil-każ tal-immigrazzjoni irregolari. Tem l-ittra tiegħu billi saqsa fejn kienu Richard Kakija Karwana u Simon Busuttil dwar il-problema tal-immigrazzjoni irregolari minħabba li l-Unjoni Ewropea ftit li xejn uriet solidarjetà lejn pajjiżna quddiem din il-kwistjoni.